fil-programm tal-lum ser nagħmlu żjara fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu. Dan il-palazz jaf il-bidu tiegħu mal-wasla tal-kavallieri f'Malta, ġifieri fl-1530. Mill-bidu nett il-kavallieri ġew joqogħdu hawnhekk fil-Birgu għax kienet belt viċin il-baħar. U għalhekk bdew jibnu ċertu binijiet li kellhom bżonn biex imexxu l-gvern tagħhom fil-Gżejjer Maltin. Aħna ġejjin inżuru dan il-mużew illum biex naraw is-sbuħija li fih bħala palazz, barra minn hekk naraw ukoll il-kollezzjoni tal-etnografija li hija miġbura fih. Bħala bini oriġinalment kien l-użu tiegħu kien is-Santi Uffizzji dik li ngħidulu l-qorti ċivili. Però biż-żmien imbagħad spiċċa taħt idejn l-Inkwiżitur ta' Malta. U dan kollu seħħ meta l-kavallieri trasferew ruħhom lejn il-Belt Valletta, dan il-palazz Safa Battal u Pietro Dużina li kien id-delegat tal-Papa ħadu bħala residenza tiegħu. Is-suċċessuri tiegħu kollha bdew jissejħu l-Inkwiżitur ta' Malta. Monsignor Pietro Dużina wasal Malta fl-1575, 10 snin eżatt wara l-assedju l-kbir. Huwa kellu jiġi Malta ndbat mill-Papa biex isib soluzzjoni għall-inkwiet li kien hemm bejn il-Grammastru Lacassière u l-Isqof Martino Rojas li l-inkwiet ta' bejniethom kien qiegħed jaħloq ħafna qeld fil-Gżejjer Maltin. Minn dakinhar law is-suċċessuri ta' Pietro Dużina kif għadtilkom baqgħu jissejħu l-Inkwiżituri u dejjem għexu f'dan il-palazz. Is-swali, it-turġien, il-btieħi u l-ġnien u l-kappella ta' dan il-palazz juri li minn żmien għal żmien saru diversi modifikazzjonijiet fil-bini oriġinali tiegħu. Pereżempju fl-1640 l-Inkwiżitur Pannellini kien bena l-kmamar privati fejn jgħix l-Inkwiżitur. Fl-1696 l-Inkwiżitur Ruffo bena l-kappella li nsibu f'dan il-palazz. Kull inkwiżitur baqa' dejjem jagħmel dak li kellu bżonn biex ikompli jsebbaħ dan il-palazz u jagħmlu iktar prattiku u komdu wkoll għax kienet wara kollox ir-residenza tiegħu. Fost il-modifikazzjonijiet kbar li saru naraw kif Fabio Chigi meta kien inkwiżitur f'pajjiżna kien għamel il-ġnien ta' dan il-palazz. Ftit ta' snin wara l-Inkwiżitur Pannellini reġa' neħħa parti mill-ġnien biex bena ċelel u anke arranġa t-tribunal ta' dan il-palazz. Hekk naraw li l-palazz baqa' għaddej minn żmien għal żmien minn modifikazzjonijiet waħda wara l-oħra. Però baqa' l-bini oriġinali hawnhekk u dan jagħmlu l-unika palazz tal-Inkwiżitur fl-Ewropa kollha li għadu wieqaf sa minn mindu nbena l-ewwel darba. L-istorja tal-Inkwiżizzjoni f'Malta kienet waħda movumentata u komplikata wkoll. Biżejjed insemmu li kien hemm numru ta' inkwiżituri li wara li spiċċaw minn Malta saru kardinali. Tnejn minnhom saħansitra leħqu papiet. Però din l-istorja kollha ġiet fit-tmiema fl-1798, meta Napoleon bil-flotta Franċiża keċċa lill-Grammastru Hompex minn Malta u magħhom spiċċat l-Inkwiżizzjoni wkoll. Dan il-palazz wara li telqu il-kavallieri Safa Battal. Meta Malta ddiet taħt idejn l-Ingliżi, dan il-bini beda jintuża bħala sptar.
wara żmien beda jintuża bħala post fejn jintaqgħu is-soldati tas-servizz. Fl-1926 il-Palazz tal-Inkwiżitur beda jifforma parti mid-Dipartiment tal-Mużewijiet. Fil-preżent, il-Palazz tal-Inkwiżitur iservu wkoll ta' Mużew Nazzjonali tal-Etnografija. Dan ifisser illi fix-xogħol tagħna aħna nagħtu importanza kemm lill-Palazz tal-Inkwiżitur bħala ċentru ta' poter, l-aspett tal-binja tagħha l-importanza tal-binja u kif ukoll id-dekor tagħha kif kien fi-stat oriġinali meta kienet tintuża. Kif ukoll nużaw parti mill-ispazji li għandna f'dan il-palazz biex inwasslu jew nispjegaw temi, messaġġi li għandhom x'jaqsmu ma' dak li għandi x'jaqsam etnografija. Minkejja li kelma etnografija tista' nistema' xi daqsxejn tqila, fir-realtà aħna qed nitkellmu fuq drawiet, tradizzjonijiet, il-mod tal-għejxien ta' missirijietna. Dan ifisser illi f'dan il-palazz minn barra illi tingħata importanza lill-palazz bħala binja u lill-palazz bħala ċentru jew binja li qed tintuża. Jiġifieri l-kunċett dak li jsejħ il-Historic House Museum fejn inti qiegħed toħloq sa fejn hu possibbli bil-limitazzjonijiet kollha li għandna il-palazz kif kien, id-dera tal-palazz oriġinali. U f'dan nagħmluh bir-rikostruzzjoni tat-tribunal, pereżempju billi qed narmaw il-kċejjen tal-palazz. Anki wkoll fil-preżent qed isir xogħol ukoll biex narmaw partijiet mill-kwartieri domestiċi tal-palazz, jiġifieri il-post fejn kien jgħix l-Inkwiżitur. Però fl-istess ħin apparti li qed nużaw jew qed isir x-xogħol għaddejja ħidma wkoll biex l-ispazji l-oħra jintużaw għal skop ta' wirja permanenti etnografika. Etnografika ġifieri qed inħarsu l-iktar f'dan il-mużew, f'dan il-palazz qed inħarsu l-iktar fuq dik l-aspett etnografiku li għandu x'jaqsam mal-aspett urban u mal-aspett reliġjuż. Forsi dan jagħmel sens ħafna għaliex proprju l-palazz qiegħed fil-qalba tal-Bilbu, wieħed miċ-ċentri urbani antiki, l-iktar antiki li nsibu fil-Gżejjer Maltin, u fl-istess ħin kien ukoll is-sede tal-Inkwiżizzjoni. Ma ninsewx li s-sede l-Inkwiżizzjoni kellha diversi ruoli u wieħed mill-rwol tagħha kien dak edukattiv fis-sens li kienet taħdem tistinka biex iddaħħal u tippromovi kulti, tradizzjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja reliġjuża. U f'dan il-kuntest allura sa fejn hu possibbli qed nużaw parti mill-ispazji biex aħna nuru kif l-Inkwiżizzjoni permezz tal-ħidma tagħha daħlet jew għenet sprunat diversi tradizzjonijiet, drawiet fil-kultura tagħna. Hawnhekk fil-Palazz tal-Inkwiżitur bħala Mużew Nazzjonali tal-Etnografija matul is-sena għandna kalendarju ta' attivitajiet propju li jagħtu valur lil patrimonju intangibbli, drawiet tradizzjonijiet tagħna. B'hekk ġejna fit-tmiem ta' din iż-żjara li għamilna fil-Palazz tal-Inkwiżitur, però nista' nassigurakom li dan il-palazz għandu ħafna iktar x'joffri. Minn hawnhekk ser inkomplu bil-programm Malta u lil minna u nkomplu naraw iktar postijiet ta' interess.